L-liġi li daħlet l-friżar tal-embrijuni hija l-oppost tal-missjoni ewlenija ta' kull minnu fil-politika dik li ħares u jtejjeb il-qafas ta' soċjetà. L-liġi issa tmur kontra l-isem tagħha stess għaliex l-embrijun issa madux protett. Qed inneżżew il-konċett tal-familja mis-soċjetà tagħna. Allura dak kollu li għamilna politiċi li nipproteġu s-soċjetà, l-istruttura, il-fabrik tas-soċjetà din il-liġi taqrida. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Alija b'reazzjoni għall-emendi li daħħal il-Gvern Laburista għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrijuni. L-istess sentiment preċiż tlissem il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca li fittra mibgħuta lill-Parlament hija saħqet li għalkemm kostretta tiffirma din il-liġi hija qalet li l-fibra morali tal-Istat Malti se tkompli titmermer bit-telfien tar-rispett lejn il-ħajja umana fl-istadji kollha tagħha. Kemm il-Partit Nazzjonalista mexxi mill-Kap Adrian D'Alija u kif ukoll il-President ta' Malta qed jitkellmu bl-istess mod dwar il-ħarsien tal-ħajja mill-bidu sat-tmiem. Kemm Adrian D'Alija f'isem il-Partit Nazzjonalista u kif ukoll Mary Louise Colero Preca iddikjeraw li kull bniedem anke fi stat embrioniku ma għandu qatt jiġi użat bħala oġġett jew li intenzjonalment jitpoġġa f'riskju li ħajtu ma titkomplix tiżviluppa. Kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-President ta' Malta qalu li l-isfida tas-soċjetà Maltija llum il-ġurnata li nħarsu id-dajjef lil dak bla vuċi, bla leħen u li dan it-twemmin ma jinsabx f'dawn l-emendi. Minkejja l-frivot li ta' Adrian D'Alija lill-membri parlamentari nazzjonalisti, il-Partit Nazzjonalista mexxi mill-Kap Adrian D'Alija ifutaw kollha kontra għax ma qablux ma' l-emendi imposti mill-Gvern Laburista. Dan għaliex il-persuni f'forma ta' embrijuni illum m'għadhomx protetti kif kienu qabel. Kemm il-President ta' Malta kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Alija semgħu minn dak li qalu mijiet ta' professjonisti u attivisti favur il-ħajja, iżda Joseph Muscat u l-Gvern tiegħu injoraw l-esperti u daw kollha li ħarġu jipprotestaw fit-toroq biħġarhom. Il-Partit Nazzjonalista sam l-istess pożizzjoni tiegħu baqa' konsistenti dwar din id-deċiżjoni. Minħal oħra l-President ta' Malta għalkemm il-pożizzjoni tagħha kienet identika ma' dik tal-Partit Nazzjonalista hija spjegat li kellha taġixxi mod ieħor. Sa dan it-tant, il-President ta' Malta pubblikat littra li batet lu.